640 ألف أورو daqshekk sewew lill-pajjiż ir-rotot li arriva bdiet tħaddem fl-Ulju tal-2011. Flus li kif tiżvela l-Gazzetta Malta Today tgawdaw fost l-oħrajn mill-grupp ta' avukati immexxi mill-eks kandidat nazzjonalista Georg Sappiano. Georg Sappiano ħad 330 elf euro filwaqt li 200 elf euro oħra tqassmu lill-kumpanniji oħrajn għal rotot li ma kinux qegħdin jaqdu lill-poplu Malti Wawċi li matul iż-żmien kompla l-gerger dwar is-servizz ta' trasport pubbliku. Rotot li fuq kollox kellhom jiġu riveduti, xi ħaġa li dan il-gvern ħaseb li jagħmel permezz ta' proċess ta' konsultazzjoni mal-pubbliku. Għalhekk filwaqt li pajjiżna kien ħalla 640 elf euro li minnhom fost l-oħrajn ibbenief għalhekk kandidat nazzjonalista Georg Sappiano, il-poplu tħalla jistenna fuq l-istejġ bit-tama li fi xin tasal il-karozza minn rotta li ddur Malta jew Għawdex. Issa li l-kumpanija Riva temmet is-servizz tagħha f'pajjiżna, is-servizz ta' trasport pubbliku għadda lura f'idejn il-gvern. James Piscopo kap eżekuttiv ta' Transport Malta ma skludix li dan is-servizz jibqa' f'idejn il-gvern, iżda sostna li preferibilment is-servizz għandu jerġa' jibda jingħata minn kumpanija privata. Il-ġimgħa d-dieħla fil-fatt mistennija tinħareġ sejħa għall espressjoni ta' interess biex il-gvern jar jekk hawnx minn interessat li joffri s-servizz ta' trasport pubbliku. Dwar is-servizz ta' trasport pubbliku futur xejn għadu mhu ċert. Intqal biss li l-karozzi l-antiki u l-bandi basis mhux se jirtornaw fit-toroq Maltin u li minn ser joffri dan is-servizz fil-futur ser ikollu juża rotta kif mibdula minn dan il-gvern wara konsultazzjoni wiesa' mal-pubbliku.